L-Iskola Sekondarja tal-Kulleġġ Marija Reġina fil-Mosta, l-Iskola Medja tal-Kulleġġ Tawdex u l-Iskola Sekondarja Santa Monika f'Birkirkara bdew jipparteċipaw fi proġett pilota li qed jara madwar 900 studenta tibbenefika minn prodotti b'xejn tal-iġiene menstruali. Fid-tnedija tal-proġett, is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi, Rebecca Buttigieg, saqet fuq ir-rieda li tineleb l-istigma dwar is-suġġetti relatati ma' tfajliet adolescenti. Bil-Gvern jikompli jwettaq il-weddi tiegħu kif imniżlin fil-manifest elettorali Malta flimkien. F'dan il-proġett pilota ukoll se jkunu qed jiġu ttestjati żewġ tipi ta' dispensers li minnhom jinkisbu l-prodotti, b'ħud li jaħdmu b'mod awtomatiku u oħrajn li jeħtieġu tokens. Il-proġett pilota se jservi biex tinġabar aktar informazzjoni li se sservi ta' gwida għall-implementazzjoni ta' proġett mal-pajjiż kollu fi żmien li ġej biex imbagħad ikopri l-iskejjel sekondarji u medji kollha tal-Istat, tal-Knisja u oħrajn privati mis-sena skolastika li jmiss bħal dan iż-żmien sena. Fl-istess waqt, fuq il-pjattaformi soċjali se tkun qed titmexxa kampanja ta' għarfien bl-isem End the Stigma Period. Il-kap eżekuttiv tal-Gender Mainstreaming Unit, Marija Llul, spjegat kif se jkun qed jidħol fis-seħħ il-proġett pilota. Mela aħna bażikament ħankunu qed nittestjaw ġiex magni differenti f'dan il-proġett pilota. Din partikolari li għandi warajja l-istudenti ħajkollhom token li ħajkunu qed idaħluha fil-magna mbagħad jażlu l-preferenza tal-prodott li jixtiequ u l-magna tkun qed titihom il-prodott. Tajb li nsemmi li m'hemmx limit għal kemm l-istudenti jista' jkollhom aċċess għall-prodotti. One News tkellem ma' Marija Bezzina, il-kap assistenta tal-Iskola Sekondarja Santa Monika f'Birkirkara, fejn magħna qasmet il-gratitudni tagħha li ntażlu għal dan il-proġett pilota tant innovattiv u avvanzat. Dija xaġa sabiħa immens li t-tfal tagħna ħajkollhom din l-opportunità illi mhux biss ikollhom dal-prodotti available għal meta jridu, ma jkollhomx għalfejn jqogħdu jsaqsu għalhekk ikollhom bżonn xi prodotti u huma b'xejn, ġifieri kulħadd ħajgwadanja minnha. Ħadna l-opportunità wkoll li nitkellmu ma' waħda mill-istudenti preżenti li stqarret li kemm għalija u anke għal sħabha din l-inizjattiva se tgħinhom jelliminaw l-istigma. Kien għandi pereżempju ħbieb li ma tantx iħossuhom komdi jitkellmu fuq il-period jew meta jkunu bih ishom jistħu jgħidu li huma bih jew anke meta jekk jinqabdu bih meta ma jkunux qed jistennew u jispiċċaw iridu xi prodotti, naħseb li ħajjejnuhom għax forsi anke jibdew jitkellmu iktar fuq u ħossuhom iktar komdi wkoll u tagħmilhom ħajjithom iktar faċli.